L-għodwa tajba, illum 11 ta' Diċembru nilqakom għal din il-quddiesa bil-purċissjoni tal-Bambin immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Galjakurmi. Jieħdu sehem waqt il-quddiesa tal-lum tfal u edukaturi mill-Iskola Teresa Nuzzo, l-Iskola Primarja ta' Marsa Xlokk, mill-Kulleġġ San Tumas More u tfal mill-Iskola St. Michael's School. Jikkonċelebraw Patri Charles Mallija, id-delegat tal-Arċisqof għall-Edukazzjoni Nisranija, u Dun Ruben Gawċi li hu responsabbli mit-taqsima żvilupp spiritwali fl-iskejjel tal-Istat u indipendenti. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Kemm hija okkażjoni sabiħa llum hawn dawn it-tfal minn skejjed differenti qegħdin iċċelebraw din il-ġurnata bi preparazzjoni għal ġrajja tal-miliet. Għandi miegħi hawnhekk Fader Charles Mallija, Fader Ruben Gawċi, smajtu diġà anki fl-introduzzjoni, kif ukoll Sister Alexandra Kirkop u anki għallima u ħed tal-iskola wkoll illi qegħdin miġburin flimkien infaħħru nirringrazzjaw il-Alla u fl-istess waqt nitolbuh illi qalbna tkun dejjem miftuħa għalih, speċjalment issa il-preparazzjoni għal din il-ġrajja tal-miliet. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħnejna. Mulej ħnejna. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħnejna. Kristu ħnejna. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħnejna. Mulej ħnejna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Jitlaq qudiemek mulej it-talbum li qegħdin nagħmlulek biex dan is-servizz tagħna jwassalna biex niċċelebraw b'qalb safja il-misteru kbir tal-inkarnazzjoni ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarrim il-ktieb tal-profeta Sajja. Ħajfirħu d-desert u l-art maħruqa. Ħajfraħ il-xari u ġwarrat. Ħajwarrat bħal ranċis. Ħatifraħ fuq li tifraħ taqbeż u tani. Sebħ il-Libanu jingħata lila il-ġmil tal-Karmel u tas-Sarun. Ħadaraw is-sebħ tal-Mulej, il-ġmil ta' Alla tara. Awwal li dejjem mitruħa, saħħu l-kuftejn imbreda. Ejd li dawk baqalbhom beżwa għamlu l-ħila la tibżawx. Araw, Alla ta'kom ġej jitħallas. Il-ħlas ta' Alla wasal. U stess ġej biex jisalvakom. Jinbat jinfetħu għajnejn l-omja.
infetħu 2 it-toros. Imbagħad it-sob jaqbis bħala żiela u l-sin l-imbik ma jinħal bil-fer. Iva, gelgel l-ilma fid-desert u l-widien fix-xari. L-art maħruqa tinbidel l-fadira u l-art nexfa fejnun tal-maġeri. Fin qabel kienu jinteddu x-xakalli, issa minn ħmiemel tal-qasab u l-ġummar. Hemm ikun hemm triq isejħula triq l-qaddisa. Ħaddim niġġess ma jgħaddimna u l-boloħ ma jġerrewx fiha, ma jkunx hemm liljun u ebda bima feroċi ma titla' minnha. Minna jgħażu l-miftijin, jirġgħu lura l-miftijin tal-mulej u jitlu f'Sion jgħidu bil-fer. Fer ta' dejjem fuq rasu. Il-fer ħulena jiksbu u jgħibu swil l-qalb, il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, nejdu flimkien, Alla ġej biex jisalvana. Ħan isma xi jgħid Alla, il-mulej jislim biex għandar, qrib jitassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sepp fajtna, nejdu flimkien, Alla ġej biex jisalvana. It-tiba u l-fedeltà jiltaqgħu u l-ġustizzja u l-isliem jitbewsu. Il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Ngħidu flimkien Alla ġej biex jisalvana. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u għajtna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u slim fuq il-passi tiegħu. Ngħidu flimkien Alla ġej biex jisalvana. Ġej il-mulej biex jifarrak il-matmat li qed jiżommna fil-jasar. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Jum fost l-oħrajn, Ġesu kien qiegħed jgħallem, kien hemm bil-qiegħda madwaru xi Fariżej u għorrief tal-liġi li kienu ġew mill-irħula kollha tal-Galilea u l-Ludija u minn Ġerusalemm. Il-qawwa tal-mulej kienet fih biex ifejjaq. U ġew xi rġieli ġorru wieħed miflux fuq mitraħ. Huma bdew ifittxu li jdaħluh ġewwa u jqegħduh qudiemhom. Iżda minħabba l-folla ma sabux minn fejn setgħu jidħlu bih. Għalhekk telgħu fuq il-bejt u niżluh bil-mitraħ kollox minn bejn ix-xorok f'nofs in-nies quddiem Ġesu. Meta ura l-fidi tagħhom qallu, ħabib, dnubietek maħfura. Il-kittieba u l-Fariżej qabdu jaħsbu u jgħidu bejnhom u bejn ruhom. Dan minu biex jitkellem hekk? Din dawa. Għax min jista' jaħfirhom id-dnubiet li falla waħdu? Imma Ġesu għaraf ħsibietom u għalilhom, għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu leħfef tajt dnubietek maħfura jew tajt u imxi? Mela, biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, qal il-mifluġ. Qiegħed ngħidlek, aqbad friexek u mur lejn darek.
u dak minnu fih qam qudiemhom, qabax il-frix li fuqu kien mixħut u telaq lejn id-dar ifaħħar lill-Alla. U l-kol baqgħu mistaġba u bdew ifaħru lill-Alla u mtlew bil-biża u bdew jgħidu: rajna ħwejjeġ tal-għaġeb illum. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Naqraw fl-Evanġelju li il-koll baqgħu mistaġba. Smajtu din il-ġrajja tal-lum u kien hemm ħafna biex tistaġeb. Immaġinaw kieku qegħdin hawnhekk illum jinfetaħ dak is-saqaf u jinżel xi ħadd minn hemmhekk fuq mitraħ. Xi ħadd li għandu bżonn min ifejqu. U Ġesu hekk ġralu meta kienet jitkellem mal-nies u qed jgħallimhom f'daqqa waħda das-saqaf fetħu biċċa biex iniżlu l-wieħed ħalli jfejqu. Jien nixtieq li nħarsu ftit lejn dawk in-nies illi refgħu lil dan il-mifluġ. Tafu li dan ma setax imur quddiem Ġesu, ma setax jimxi jmur quddiem Ġesu biex hu ifejqu. U allura kellu bżonn dawn in-nies biex jerfgħuh. Għamluh f'mitraħ u ħaduh biħsib li jieħduh quddiem Ġesu ma setgħux jgħaddu mill-ħabba l-folla u għalhekk fetħu biċċa mis-saqaf biex iniżluh. U x'naraw f'dawn in-nies? L-ewwel nett il-qalb kbira tagħhom. Kienu lesti li jgħinu lil dan il-bniedem li kellu bżonn. Waħdu ma setax imur, imma bl-għajnuna tagħhom setgħu jieħduh fejn Ġesu. Barra minn hekk anki kienu kellhom rida soda, determinati. Irridu naslu għand Ġesu. U jekk ma naslux mill-bieb jew mit-tieqa, naslu mis-saqaf. U kienu naturalment anki ħadmu moħħhom kreattivi ngħidu llum il għaliex biex taħsibha del ħaġa trid tkun kreattiv. Imma kellhom ukoll fidi kbira, araw kemm kwalitajiet sbieħ dawn. Kienu ta' qalb kbira, ta' qalb ġeneruża, kienu determinati, kreattivi, imma ta' fidi kbira. Għax hemmnu li jekk imorru quddiem Ġesu, Ġesu se jfejqu. U x'naraw f'Ġesu? Ġesu dejjem huwa dak li jrid il-ġid sħiħ tal-bniedem. U jrid illi jagħtih l-għajnuna kollha li jeħtieġ. U meta dan ġie qudiemu, l-ewwel ħaġa li qallu dnubietek maħfura għaliex? Għaliex l-ewwel bżonn huwa dejjem li qalbna tkun fil-paċi ma' Alla. Imbagħad fejqu. U dak ir-raġel bil-ferħ telaq lura d-dar ifaħħar l-Alla. Nafu li kien hemm xi nies ma tantx oġbithom din għaliex meta Ġesu qal dnubietek maħfura daw jgħidu dan min jista' jaħfer id-dnubiet li falla biss. U veru li qalu li ma nrealizzawx huwa li Ġesu kien Alla. Għalhekk ħafer id-dnubiet l-ewwel imbagħad fejjaq li dan il-miflux. Sallum jiena nixtieq illi nagħmlu kif smajna fl-aħħar tal-Vanġelu meta jgħid illi kulħadd ifaħħar l-Alla. Dak mar lura bil-mitraħ fidu miexi lej id-dar ifaħħar l-Alla. U n-nies li raw dal-miraklu ifaħru l-Alla. U aħna llum flimkien infaħru l-Alla il għaliex hu dejjem jagħmel ħwejjeġ li huma ta' ġid għalina l-koll. Dejjem irid l-akbar ġid tagħna. U għalhekk infaħruh flimkien f'din il-quddiesa
kemm sabiħa li intom miġburin minn skejjel differenti tirrappreżentaw l-iskejjel kollha ta' Malta, tfal tal-iskejjel kollha naturalment, ma f'isem it-tfal infaħru lil Alla u nitolbuh biex aħna dejjem inkunu qrib tiegħu u jkollna qalbna miftuħa għalih. Issa ħanresqu t-talbiet tagħna lil Alla għaw min se jaqra dawn it-talbiet u x'hekk. Ejjew nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba ta' Alla lina li jagħtina dejjem dak li huwa ta' ġid għalina. Nitolbu għal Papa Franċisku biex il-mulej ħarsu sabiex jikompli gwidana bħala rajja tal-Knisja tiegħu. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal komunità nisranija hawn f'Malta sabiex tibqa' maquda u mimlija ħeġġa biex ixandar l-kelma ta' Alla. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal familji tagħna biex ħadnu l-valuri nsara u jgħadduhom lit-tfal. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għat-tfal biex jilqu l-Ġesu f'qalbhom u ma' Ġesu jimxu fil-mixja nisranija. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-erwieħ mejtin biex il-mulej jilqahom għandu fid-dawl ta' dejjem. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Jekk ma dawn it-talbiet sbieħ nixtieq nżid talba għal dawk ħafna min-nies li qed isegwu din il-quddiesa. Morda fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll qegħdin għall-kura barra minn Malta, dawk li qegħdin jgħinu l-morda anzjani fid-djar tagħhom jew fil-homes differenti u qegħdin jieħdu pjaċir żgur jaraw dawn it-tfal hawnhekk illum jipparteċipaw fil-quddiesa. Nitolbu ħafna l dawn il-morda l-anzjani biex il-mulej jagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qatt talb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn il-dejk is-sagrifiċċju għat-tifkiru l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lejn l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel il-qima li natuk bihom fuq l-art tħejjina l-frott tal-fidwa li jint tatina fis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nifawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jitħejjiet minn qabel u fetħinna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nislu għalih u nistennew bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli mat-troni mad-dominazzjonijiet
Maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewit. Addis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Addes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqadsa Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu flimkien it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħala ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dubitna, palma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalnis fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieба ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintret fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħelna lina.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħena lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-safti, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun hemm fejqa. Nitolbu. Għamel mulej l-misteri li għalihom inġbarna jkunu taġita lina. Għallimna bihom inħobbu l-ħwejjex tas-sema u li fil-miġitana fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma dak li jibqal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lil Alla.
Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċis ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm lu.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. M'hemmx għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'fer li ma ħodilna ħadd.